Kważi sena wara li l-Maġistrata Rombuġeja temm l-inkjesta tiegħu dwar il-kumpanija sigreta Grant, il-Prim Ministru Joseph Muscat għadu qed iwebbes rasu u jżomm ir-rapport tal-inkjesta moħbi. Dan qalu d-deputat Nazzjonalista il-Partit waqt konferenza tal-aħbarijiet ftit tas-sigħat wara il-ġudizzju tal-qorti. Mistoqsija tiġi waħedha minn xiex qiegħed jibża Joseph Muscat, minn xiex x'qed jaħbi lil min qed jiddefendi Joseph Muscat. Il-Partit qal li d-deċiżjoni tal-qorti llum tikkonferma li r-rapport tal-inkjesta tal-Maġistrat Buġeja hija fl-interess tal-pubbliku u li l-poplu Malti Wawċi għandu dritt li jkun jaf x'inhu l-kontenut tal-1400 paġna tar-rapport. Min-naħa tiegħu il-membru tal-Parlament Ewropew u kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa qal li l-problema fil-pajjiżi li l-Prim Ministru ħataf l-istituzzjonijiet kollha biex flok jiddefendu jipproteġu lil poplu Malti Wawċi, dawn l-istituzzjonijiet jaqdu jipproteġu lilu u lil dawk viċin tiegħu. Għaliex qed jibża il-Prim Ministru jippubblika l-inkjesta tal-Grant? Il-min qiegħed jipproteġi il-Prim Ministru Joseph Muscat? Min xiex qed jibża, min xiex irid jaħrab? Prim Ministru li jrid jaħrab. David Casa qal il-Prim Ministru ma jistax jittieħed bis-serjetà għaliex qatt ma jżomm kelmtu. Wieħed li se jkeċċel il-Kiċ Kembru lil Konrad Mizzi jekk dawn ikunu taħt investigazzjoni kriminali, imma minflok kompla jiddefendihom bħalma jiddefendi lil Bank Pilatus u lil Ali Sadir Khashemminejad li qed jiġi investigat fl-Istati Uniti possibilità li jeħel sentenza ta' 125 sena ħabs. Minnaħat tiegħu il-kandidat tal-elezzjoni lokali f'Marsa Scala Erol Kutajjar għal is-sentenza tal-qorti ċara tiddeskrivi l-kontenut tar-rapport tal-inkjesta tal-Maġistrat Rombuġeja bħala ta' interess pubbliku ta' importanza pubblika. L-1500 faċċata kollha mill-bidu sal-aħħar huwa materja ta' importanza pubblika kif ukoll materja ta' interess pubbliku. Allura il-Prim Ministru u kull min hu involut fil-politika u għandu din l-informazzjoni fideh għandu jirrilaxxa fl-interess pubbliku. Erol Kutajjar sostna li dan ir-rapport għandu jiġi ppubblikat b'mod sħiħ mill-aktar fis possibbli.